Construct Furniture, Derni's Property, Downtown Hotel, Tomas Group, Vortex, Domen, AF Science, Gouda, Peppin Transport, Puma, Mr. Clean, Bilom Bathrooms, Kalamatta Landscaping, Tallira Plus, Portuguese Dry Cleaning, Cat Coffier. Grazzi ħafna li tażlu Smash Television, il-programm Pariri li dejjem qegħdin inġibulkom mistiedna differenti biex nagħtu pariri. Xemm misbaħ milli wieħed jagħti il-pariri kif ikun jista' jgħix fil-ħajja u kif tista' tgħix ħajja komda, kif tista' tgħix b'mod ħelti, kif tista' tgħix b'saħħtek, kif tista' tgħix mingħajr inkwiet, kif tista' tuħu parir biex in-nies jgħinuk biex tgħix il-ħajja organizzata. Llum għandna suġġett interessanti ħafna. Naħseb illum fi żminijiet tal-lum kulħadd jitkellem dwar training, dwar dieta, dwar ħafna affarijiet. Però illum ma naf l-istudio għandna lil Matteos Grasso li miegħu se nkun qegħdin nitkellmu dwar training. Natik merħba Matteos kif inti? Se nitkellmu dwar training, naħseb jiena jinteressana ħafna dan is-suġġett. Meta anti personal trainer x'hekk? Meta xi fisser li tkun personal trainer? Mela, ara, jina niddiskrivija bħala ċertu xorti illi għanna li nitaqgħu man nies li jiġu minn kwalunkwe qasam, ġifieri jistgħu jkunu nies fil-politika, jistgħu jkunu nies illi jaħdmu pereżempju xogħlijiet manwali ta' kuljum, illi daw ikollhom l-ambizzjoni li jitilfu ftit mix-xaħam tagħhom. Tipikament ikunu problemi illi avolja forsi aħna b'mod ġenerali nidmissnu ngħidu iwa għandi bżonn inneħħi ż-żaq. Fil-verità, daw l-affarijiet ikun jikkawżaw ċertu dieqa, ċertu dwejja, ċertu emozzjoni negattiva, illi dak li jkun irid jara x'se jagħmel biex ineħħiha. Forsi hu ma jkunx daqshekk komdu li jgħid isma' jiena l-problema tiegħi hija iż-żaq u minħabba fiha qed inkun imdejjaq, però jippreżenta bħala isma' nixtieq inneħħi iż-żaq biss. Ħafna nies hawn min ikun imdejjaq għax ikun. Iva, ekku, jiġifieri il-perċezzjoni hija differenti ħafna fis-sens li iktar milli aħna naraw dak li jidher minn barra huwa ta' ġewwa li verament idejjaq il-bniedem u dak huwa punt importanti. Meta tgħid ta' ġewwa, għax in-nies qegħdin iseguna qegħdin jarawna, imma qed titkellem b'mod professjonist. Meta tgħid ta' ġewwa li jdejqek ta' ġewwa, x'qegħdin nippruvaw jiena fimtek, imma nixtieq lit-telespettaturi tagħna nfehmu x'inhuwa dak li jdejqek ta' ġewwa. Ekku, niltaqa' ma' nies pereżempju Silvio li jgħidu li jiena baħar ma mmurx iktar, għax dik il-ħaġa li n-nies rawni u qishom qatt ma raw xi ħaġa kbira daqsi, dik tweġġani ħafna. Jgħidu li jiena nixtri pereżempju minn ħanut wieħed partikolari għax mill-ħwienet l-oħrajn kollha m'għandhomx sizes tiegħi. Ġifieri daqsxejn Silvio kemm hawn daw it-tip ta' emozzjonijiet li semmejtlek tnej biss, illi anke kitlu iktar fil-fond, hemm biżibilju ta' eżempji ta' dak li jkun għalfej verament ikun irid li jitlef ċertu pis. U jiena nqis ruħi illi aħna għandna xorti illi ma' dawn in-nies niltaqgħu kważi kważi anke ta' kuljum biex ngħinuhom jibdlu r-rotta ta' ħajja. Jiena, tas-suġġett l-isports joġobni training, joġobni llum jiddispjaċini li minħabba l-ħajja attiva li għandi ma nistax inżomm regola ftakarni kont immur niġri kuljum. Sija u nofsi jekk ma nagħmilix anke flaxija. Llum sirt, tgħid u wieħed ma miltix. Però ħafna nies imdejqin għax għandhom ħafna pis. X'għandek tagħmel biex inti tkun dak li tixtieq, ġifieri tnaqqas fil-pis, ġifieri hawn nies jgħidulek isma' anke nilbes libsa ma tixraqlix. Anka pereżempju mur nilbes qalżiet naħseb l-ikbar problema minn qed isegwina meta ikollok xi libsa toħroġ tgħid din ma dix tiġini. Dieta, x'nifhmu meta ngħidu nagħmlu dieta, biex inti tonqos. Biex inti tonqos. X'i trid tagħmel? Tajba jadi Silvio li dieta għandu kulħadd, jiġifieri jekk jiena niekol għal mod tal-kelma ammont ta' junk food kuljum, dik xorta hija d-dieta tiegħi, għax id-dieta fil-verità huwa dak li niekol. Ġifieri kulħadd għandu dieta. Però aħna is-sigriet numru wieħed huwa dan. U jiena ħobb ngħid għal kulħadd m'hemmx sigriti per se. Però s-sigriet ewlieni illi vera jeżisti huwa dan, illi aħna rridu nidraw, naqbdu ċertu drawwiet. Tajjeb, nirrepetuhom ġurnata wara l-oħra sakemm daw tant jibdew jiġu awtomatiċi, Silvio, illi aħna ma jħossux li qed nagħmlu ċertu sforz biex nagħmluhom. Pereżempju, jekk jiena nidra
naqta soft drinks għal-mod tal-kelma u nirreplacjhom bl-ilma jew inkella nibdilhom ma' forsi likwidi oħrajn li ma jagħmlux ħsara daqs is-soft drinks, diġà qed nidra sistema ġdida li qiegħda tħalli li riżultat komuni. Aħseb wara jekk nidra l-mod tal-kelma flok ma niekol xi ikel illi jkun oli fit-sokkor, nġibu eżempju ta' pereżempju pasti, eċetera, nidra li dak l-istess sokkor pereżempju jibda nġibu mill-frott, eċċellenti. Mela inti għal-bidu forsi l-bidla ħatħossha diffiċli, però tagħmilha ġurnata wara l-oħra, dejjem inti qiegħed tagħti Qed tibbildja dejjem qed tagħti jekk l-benefiċċju u n-nutrienti l-ġismek għandu bżonn biex jaħdem aħjar, jidher aħjar u jtħossok aħjar ukoll, ġifieri. Matteus, semmejt illuminati n-nies tuk pjaċir toħodhom għax ħlewwi. Kemm jagħmlu ħsara lill-persuna anke jekk inti trid iżżomm ruħek pulit. Li interessanti ħafna huwa da Silvio, illi tant huma xi ħaġa moderna affarijiet bħal illuminati, moderna fl-ima sens, illi safti tal-mijiet ta' snin ilu dawn ma kinux jeżistu. Mela peress li fl-evoluzzjoni tagħna, ġifier il-bniedem da minn dejjem kien għal-mod tal-kelma jiekol laħam, għax joqtol xi annimalu jieklu, jaqta' xi frotta minn xi siġra. Illum il-ġurnata daw il-prodotti ġew introdotti dal-aħħar ftit żmien u ġisimna għadu mhux kapaċi jirreġistrhom. Jiġifieri jekk hu ħantuh ġisimna pereżempju żewġ tuffiħat ħajjed isma' dak it-tuffieħ tani daqshekk kaloriji, tani daqshekk karboidrati u tani dawn in-nutrijenti. Però is-soft drinks ġisimna ma jgħidx ma x'inhu nieżel. Ma jindunax, ma jirreġistrhomx, ġifieri jagħmel ħsara kbira ħafna. Mela, varjetà, anke jekk nibdew minn sempliċiment l-ewwel ftit sekondi daħlu f'ħalna, ġifieri ħsara l-isnien, diġà hija biżejjed. Illi inti t-sokkor jollilek dak li jgħidulu l-livell ta' zokkor f'ġismek, tajjeb, kollok isu ċertu stimolu żgħir, illi wara ftit dal-istess livell ta' dem jerġa' jaqa'. U x'jiġri inti? Jerġa' jabdek il-ġuħ. Terġa' inti tajt isma' ħajkolli naqqa xi ħaġa oħra tax mhux biżejjed. Fil-verità mhux għax mhux biżejjed, fil-verità tkun illi inti tkun ollej dak li jgħidulu il-livell ta' zokkor fid-dem u malli jerġa' jtwaqqajtu awtomatikament. L-blieba qisek. Qisek eżatt, dejjem tipprova sott qisek inti problema, sott toqba bil-Malti u terġa' tikkrea problema oħra. Ħafna nies jgħiduli taf li vera wara nieħu tnejn soft drink, pereżempju kollha tittiret, ir-raba wieħed, il-ħames. Dik veru, U tibqa' sejra hekk. Biex nagħmel parentesi żgħira ħafna Silvio, importanti immens. Illi jekk naraw li aħna għandna ċertu traits, ċertu vizzijiet illi qed joħduna over, jiġifieri jiena qed inħossni li jisma' bil-lej pereżempju dejjem qed inqum u nikol xi dixxi mqarrun, eċetera. Nitkellmu ma' professjonist, hemm dawk li jgħidulhom illum eating disorder specialist, għax il-problema mhijiex sempliċiment ta' kemm jiena wikkil, li se tkun problema ħafna iktar fonda fejn tkun problema anke psikoloġika li tajjeb ħafna fitxu lajnuna. Matteus, ħafna nisu qegħdin jarawna, qegħdin isegwuna, naf li llum nisu ma konxi mit-training, mid-dieta, mill-figura tagħhom. Ġimgħa l-oħra kellna żewġ modelli hawnhekk tkellmu dwar l-importanza tad-dieta li mhux tagħmilha għal konkors biss, imma tagħmilha wkoll għal saħħtek. Meta qegħdin insemmu ikel, ħafna min-nies jiena dejjem ngħidha l-ikbar problema in-nies u iva mhux ta' darba u ta' darba tkun dejjem darba u dejjem nibqgħu għaddejjin. Kru jkollok in-nies, jiena hawnhekk kelli il-profs Andrew Borch, illi niftakar kien qal li biex tnaqqas il-pis ħabba għax inkelli jkollok problemi fil-ġogi fl-irkoppa, aqta' il-ħobs, ċikkolata, ross u l-aġil. Toħodhomx dawk. Ġifieri naqqashom, ġifieri toħux kull jum ħobs jew tqum fil toħu l-ħobs, u mbagħad fid-disa ġew biċċa ħobs oħra, fl-ofsira toħu platta ġid, fit-tlieta terġa' tifhem nieħdu l-qaq fil-law. Kieku jkollok in-nisidhom x'inhu l-aħjar ikel li inti tissuġġerixxi bħala personal trainer. Ekku, għara, b'mod ġenerali ħafna, ġifieri. Tista' tikol kollox, ħalli nibdew minn hemm. Ekku, għara, jiena minn ix-xogħol li nagħti dieta, nagħti preskrizzjoni, eċetera, eċetera. Għal dak il-għan hemm dawk li jgħidulhom anke nutritionist li huma reġistrati mal-gvern, li fil-fatt bl-iktar mod professjonali nikkollaboraw flimkien, għax l-aspett tagħhom fiex jistgħu jgħinuk huma, ma nistgħux ngħinuk aħna daqshekk u viċa versa, ġifieri dak kulħadd għandu l-erja tiegħu fejn jispeċjalizza. Però bażikament, anke jekk nimxu ma' regoli sempliċi ħafna, illi jekk huwa ikel li mhux daqshekk naturali, idealment nillimitawh. Mela l-mod tal-kelma semmejtlek l-eżempju tal-karboidrati, Silvio. Illi għalfejn jiena għandi nġib il-karboidrati mis-soft drinks
minn xi ħaġa magħmula fil-laboratorji meta nista' nġibha minn xi tuffiħa bnina li ħattini l-vitamini, ħanħossni aħjar, ħanaqta l-ġuħ, mhux inżidu għal-mod tal-kelma. Għalfejn għandi mmur għal ċertu laħam illi forsi ilu ġo xi landa, ġimgħat kbar, meta jiena nista' nixtri xi biċċa laħam friżata u nsajjara pereżempju. Jiġifieri iktar ma nkunu qrib tan-natural, ġisimna dak li hu Silvio, ġisimna beda jevolvi minn miljuni ta' snin ilu. Li aħna issa nippretendu li ġisimna jibqa' jaħdem tajjeb avolja nbellawlu, nuża l-kelma apposta nbellawlu, tip ta' petrol, tip ta' enerġija ġdida u nippretendu li jibqa' jaħdem l-istess, hija impossibbli, ġifieri. Jekk ix-xogħol tiegħu ta' personal trader, ġi xi ħadd jgħidlek isma' ix-xogħol fejn trid twasslu inti l-bniedem, jiġifieri l-persuna tiġi quddiemek. Fejn trid twassalha. Id-dover tiegħi u xogħli Silvio huwa illi hu jekk persuna pereżempju marant avukat jippretendi illi jiġi ddefendit sew. Mela jiena xogħli dak il-persuna ġie għandi biex jitlef il-pis, ġie għandi biex jifforma u jissaħħaħ. Da mhux biss għall-aspett ta' kif jidher kif tkellimna Silvio, imma iktar importanti minn hekk iva. N-nies jibdew jħossuhom ħafna iktar aċċettati, in-nies iħossuhom illi jisma' jistgħu jagħtu eżempju anke lil tal-familja. In-nies jistgħu anke jkunu ta' ispirazzjoni għal ġirien li jiltaqgħu għandhom għand tal-grocer. Ara naqra x'għamlet pereżempju s-sinjura ra kemm naqset. Inġili nara minn kemm irnexxu jenqos dak kalkix. Ekku. Rodu ftit attenti wkoll għax ġieli każijiet ġieli ġraw illi huma jkunu jbagħtu minn xi kondizzjoni li minħabba fiha naqsu jiġifieri xorta. Però normalment iva bniedem jurik illi hu naqas b'ċertu mod sostenibbli b'mod healthy. Però apparti minn hekk Silvio naħseb li din hija importanti ħafna hija l-ħajja l-ġdida li dak li jkun ħa, illi anke fuq ix-xogħol jkun kapaċi jiffoka iktar. Mexa mixja mhux qata' nifsu wara ftit jew inkella ltaqa' ma' sħabu ħajkollu jpoġġi. Kolli klijenti wkoll Silvio li tinstema vera farfetched, però li anke ġo restorant jew ġo sinema ma jistgħux imorru għax is-sit ma jasajhomx pereżempju. Li dawn huma problemi laqas biss naħsbuhom. Però meta tismagħhom minn fuq il-klijenti għamilni jemozzjonawk, u dawn mhumiex problemi żgħar. Irnexxielek jiġu nies b'dil problema u għamlu suċċess fil-ħajja tagħhom. Iva, ikun jiddependi ħafna mill-persuna li tkun, Silvio, ġifieri aħna ħantu għall-għodda kollha, ħankunu magħha it-triq kollha, però hija il-motivazzjoni tal-bniedem. Jekk bniedem ikun ġie letteralment imbuttat minn xi ħadd ieħor, isni qed ngħidlek Silvio, ġibtlek is-slipper, ġibtlek il-kalzetti, tlaqna ħanlabu logħba futbol. Isek forsi ħadd ilbishom u tiġi tilab logħba ma wara ftit ħatejt isma' jien m'għandix il-will li nagħmilha. Mela iva, jekk il-persuna speċjalment tiġi għaxi determinata li wasal iż-żmien li tibdel ħajjitha qabel ma l-aħħar esqat jerbaħ l-isptar u jieħdu over problemi bħal kolesterol, diabete, pressjoni, kanser, nisma'hom kullum kien illum. U jien naħseb qegħdin nisemmu daw. Il-kanser il-ftit tal-ġranetil, xi tliet ġimgħatil, rajna li xikkawża l-kanser, pereżempju daw il-burgers li kelli proċessat dal-vizzju li jisma' ftaħna landa u kilnija ta' malari, naħseb din saret problema. Jiena naħseb forsi għax il-ħin itir ta' però nħu piċir nitkellem dwar dan is-suġġett. Kemm importanti ħalissa mbagħad ngħidu anke x'tip ta' eżerċizzju għandu jagħmel il-persuna ta' kuljum. Jiena dak li kont qiegħed tgħid inti naqbel miegħu, jiġifieri anke meta tqum filgħodu mis-sodda tħossok tqum b'saħħtek anke kif tqum, anke l-mod li kif tirraġuna. In-nies forsi jiena nħossa di meta inti ikollok timetable mort tiġri kilt affarijiet tajbin ħadd llum flok tieħu butir, tieħu ta' dama friska, jiġifieri mal-ħoġ, jiġifieri inti tkun qisek iktar liberu f'moħħok kif tirraġuna. Tispjegabbli eżatt. Dik inħossa jiena. U qed fakkarni f'xi ħaġa vera interessanti wkoll, illi drawwiet it-tajbin għandhom ħbieb tajbin ukoll f'liema sens. Illi nsibu li min jorqod tajjeb normalment waħda mir-raġunijiet hija li għax jagħmel l-eżerċizzju. U jekk torqod tajjeb fuq ix-xogħol ħadd iffunzjona aħjar. U wara ħadd tkun burdata aħjar ukoll għax pereżempju l-boss ħajdek issa taf li qed narak qed taħdem aħjar, qed tagħmel ċertu affarijiet, jista' jkun boss li forsi ma japprezzax. Però huma kollha affarijiet illi huma maqogħdin ma' xulxin. Fl-estrem ieħor insibu min dejjem bil-qiegħda, ma xjuġani dari, ħammur anti. U ma nagħmlu xejn, hu. U ma nagħmlu xejn fuq ngħidu għax jiena jekk jiena beżżula dejjem xi ħaġa, tajjeb, niltaqa' ma' nies illi jgħidu li isma' meta noħroġ jiena impejjeb u meta mpejjeb ikolli leblieba għal drink u minn drink jiġi 3, 4, 5, ma norqodx sew inqum imkisser. Niġġieled ma tax-xogħol, nasal id-dar irrabjata x'kelli ġlied fuq ix-xogħol u niġġieled ma tal-familja.
Nkomplu sejri. Għax din hija pakkett, Hija pakkett, Silvio, pakkett li eċċezzjonali. jaqgħad. Kemm huwa importanti, jiena nemmen fiha meta filgħodu mmur dik il-ġirja ikolli enerġija mhux Incredibbli. pożittiva, imma enerġija ta' barra minn hawn. Kemm huwa importanti li bniedem għandu jsib ħin għal ġirja, għal mixja. Kemm huwa importanti? Jiena ma ngħidx li importanti, ngħid li kruċjali u indispensabbli f'liema sens. Illi dan, onestament, ġieli nsaqsja l-klijenti tiegħi di. Semmili xi ħaġa illi fi ftit tal-ħin di awtomatikament ħattik feeling mill-aqwa li tibqa' ġorru miegħek għal tul ta' ħin. U kull min jgħidli, m'hawnx aħjar minn biċċa pasta. Ngħidlu alright, ħadd gost bil-pasta pereżempju, però onestament malli inti ħadd xi toma oħra. Dak iċ-ċertu sens ta' pjaċir baqa' hemmhekk, ngħidu li tafli le. Imma meta jagħmlu l-eżerċizzju pereżempju, inti tant neħħej dak iċ-ċertu stress, dak il-ħsibijiet qalli kellek, żvugajthom literalment ħrixthom, illi inti qed ħafna iktar kalm, tista' forsi anka dik il-biċċa xogħol li qed tant tuġak rasek ħabba fiha, mortu qed istra hekk nista' nagħmel ara. U dawn huma affarijiet, jiġifieri, li tant ħajjejnuna mhux biss fil-żmien qasir manka fit-tul, illi jekk tagħmilhom repetitivament, kif spjegajtlek l-ewwel, is-sigriet huwa li taqbad ammont ta' drawiet u tirrepetihom kemm jista' jkun. Isu parti mill-kultura tiegħek mill-ħajja Jekk taqbadhom hekk, jekk taqbadhom bħala parti mill-kultura tiegħek, inti awtomatikament dejjem qiegħed timbotta lilek innifsek biex tagħmel l-iktar affarijiet il ħajwasluk għas-suċċess. Smajt anke l-programm tiegħek riċentament. Il-kelma suċċess, is-suċċess ħajjiġi mhux billi darba fis-sena jiena għal mod tal-kelma mmur ġirja. Jekk irid nagħmel suċċess biex nitlef il-pis, irid b'mod regolari, bl-ebda estremità ta' m'hemmx għalfejn nagħmlu affarijiet illi huma estremi, però naqbad rutina illi jiena qed tippromuovi. Nemmen b'timetable, Kemm importanti. In-nies minn qed isegwina importanti timetable. Jara jiena jekk ma tagħmilx timetable, falliment sħiħ f'ħajtek, jiġifieri jiena sidintek għal-programm, batlek għal darbtej, ġifiri, it-timetable, il-lum nirrekordja il-programm, għada irrit namel il-ġurn, ġifiri, importanti il-timetable, pero ma nafx kem fadlinna ħin, pero dinja xaħġa li naddi minna jiena u naħseb jaddu ħafna u ħafna nis minna. Xikultant, għax ikollok stress fil-ħajja, donnok l-iżvok tal-istress, mux tgħid ħammun niġri. Iżommu fik mbagħad taqbad tiftaħ il-kabort, issib xi biċċa ċikkolata, toħodha, donnok ma terġax tixba u ssib xi biċċa ċikkolata oħra. X'nistgħu nirreplejsjaw? Qed tifhem tgħidix ħutat silma għax ngħidlek isma' bejn ċikkolata u ilma baħar kbir jikkumbat, jiġifieri hemm se naqa'. X'taħseb li bniedem x'parir ittieħ lil dak li ġilmiliet il-kejkijiet, ġilajt il-figolli, ġi Novembru l-adma di li għamlu għaw il-bon li għamlu ta' Novembru dejjem insibu aħna fil-birthday, mothers, u dejjem insibu x'nivvinta għaxek huwa l-kummerċ. X'tissuġġerixxi li fejn is-sodda ħafna jżidilek isma' meta mmur fejn it-television jew fejn is-sodda flaxija ikolli aptit il-friċċ imbattala. X'tissuġġerixxi fuq il-kommodina wieħed għandu jagħmel biex jgħidanu li keltie qabel norqod. Mela, jiena mmur pass iktar lura minn hekk. Illi jekk oġġett ma daħalx id-dar, mela inti ma tistax tieħdu. Dik l-aktar ħaġa importanti. Dik hija diġà xi ħaġa kbira. Il-problema bil-mara tiegħi jindi. Ekku, sewwa, issa, mal-mara tiegħek pereżempju tista' anke tilħaq ċertu ftehim. Illi isma' jekk jiena inħobb it-tali ditta u it-tali ditta, m'hemmx għalfejn ikolli 10 tipi differenti ta' ditta fil-kaber tiegħi, mela m'hemmx għalfejn malli niftaħ il-kaber jien nara kull tip ta' ħlewiet, kull tip ta' pakketti, eċetera, eċetera. Ngħid isma' dan huwa l-favorit tiegħi, dan huwa l-favorit tal-mara. Għax jiġri Silvio normalment kif qed ngħidu, illi bdejt jiena nieħu pereżempju l-ħelu, b'reazzjoni awtomatika tal-ħelu, illi aħna l-industrija tal-ikel tanti brava, illi ħatwaqqana f'nassa li isma' ħadd waħda però mhux biżejjed, dak ma qtajtu xejn bdejt anzi żittu u komplejt nikol. U wara dejjem nafu l-istess storja wara xerġajt għamilt għaj ma zaq ilaqqas ħaq kemm kilt. Ġifieri inti ħatta biex minna lik tieħu pjaċir. Jien ħobb inġib dal-eżempju wkoll, Silvio. Immaġinak illi aħna qegħdin għaddejjin fuq xi xmara. Bir-raftek, tembellezza, morna xi vaganza fil-muntanji, eċċezzjonali. F'daqqa waħda jkun hemm ajruplan għaddej minn fuqna. U ma qed jarawk tieħu gost, eċetera, eċetera, u dal-ajruplan baqa' għaddej. Fit-tarf ta' dik ix-xmara,
hemm biċċanżuli waterfall, skużani bil-Malti ma nafx eżatt x'inhi, illi dak il-persuna li qiegħed fir-raft mhuwiex jara bħalissa. Mela ra daqsxejn, bħalissa hu kuntent u ferħan li ma jafx illi fit-tarf hemmhekk ħajaqa'. Però tal-ajruplan jafu li dak avolja qed jitħaq dalwaqt mhux se jibqa' jitħaq. Mela aħna fir-raġunament tagħna ma rridux inkun dak il-persuna li qegħdin fir-raft, imma dak li qegħdin fl-ajruplan li nafu li aħna qed nieħdu gost. Però jekk ħanibqgħu sejrin hekk, aħna ħansibu l-problemi u problemi ta' mhux biss dak il-ħin tara kemm kilt. Imma l-pejs ekku. Tista' tmut jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin. U tmut inti u tħallil ta' warajk. U dik hija problema, U tara t-tifel ma jikbirx. Jiena bl-ikbar onestà l-klijenti li jkolli ma jgħidulix isma' jiena jekk joħodni, tajjeb jekk jiena mmut, ma ġara xejn għax ikun ħaqni, jgħiduli assolutament ma rridx nagħmel xi ħaġa hekk għax jiena naf il-min ħalli warajja. U dak huwa peace kbir. Matteos, ħanifqu hawnhekk ħanaddu għar-riklami ma jkunx fadlinna ma suġġett interessanti ħafna min forsi qabdu f'nofs il-programm repetizzjoni tiegħu ikun nhar il-Sibt fl-4 ta' warifna. Segwhom dawn il-programmi, dawn il-programmi qed toħu pariri mingħajr ma tħallas u pariri għal saħtek. Riklami. Karozzi second hand mill-Ġappun, l-Ingilterra u anke Maltin. Spare hire purchase b'interessi ta' 5.7% biss. Mela x'qed tistenna. Reġina Auto Dealer tal-Ħammim u żgur li ma jittispjaċix. Xwirep Installations Limited toffri xogħol professjonali għal kull tip ta' fornatura u installazzjoni ta' suffett, ħitan tal-gypsum board, paneling kontra l-umdità kif ukoll rinnovazzjonijiet ta' ħwienet u ristoranti. ċempel Xwirep Installations fuq 21-495-799. Late night shopping at MF Electrics every Thursday till 9 p.m. MF Electrics, it's all about lights. B4 Group, naħdmu kull tip ta' blinds. B4 Blinds, mhux biss biex issebbaħ il-madwar tiegħek, iżda nispeċjalizzaw f'materjali apposta li jikkontrollaw id-dawl, inaqqas isħana u jimblokka r-raġġi tal-UV. Noffru wkoll servizz ta' twaħħil tal-blinds. B4 Group, il-Gbura u l-Mosca. Il-Marina Pelisħom hija dara l-anzjan quddiem il-Knisja tal-Imsida. Toffri kmamar singolari u ma' persuni oħra attrezzata bi kmamar tal-banja u x-xawer. Kull kamra hija attrezzata wkoll b'televiżjoni, telefon, sistema ta' emerġenza, sistema ta' arja kondizzjonata, servizz ta' nurses, tista' tmur kuljum fil-kappella, kamra l-viżataturi u kamra tal-ħwejjeġ. Għalhekk, jekk tixtieq tgħix b'mod tranquillu indipendenti fl-istess ħin għażla waħda għandek. Il-Marina Pelisħom li tinsab l-Imsida. Il-numru tat-telefon huwa 2123 8712. L-ewwel Auto Dealer ta' Mdina Road Zebbuġ fejn issib bażla kbira ta' karozzi importati. Żur il-paġna ta' Facebook fejn hemm issib ritratti tal-karozzi kollha, jew żur ix-showroom tal-ewwel Auto Dealer li tinsab Mdina Road Zebbuġ. Weekends here. Tikol u tixrob kemm trid u ma tħallas ċentesmu ekstra. Ġifieri dan anke jekk inkunu nafu li aħna jiena kieku jgħidu li isma' inti minn għada ħadd mur tgħix New York ġo palazz. Awtomatikament li jiena mdorri ngħix Malta, tajjeb ħanejt, uj, tieni naqra ċans ħi ħanara l-affarijiet, ma volja xi trid iktar New York ġo palazz, forsi jġibuli l-ikel, eċetera. Ġifieri kwalunkwe bidla awtomatikament ħanilqgħu ir-reżistenza. In-nies ħajdulek isma' jiena forsi ma tantx għandi ħin, bit-tfal ma nista' nagħmel xejn, issa kbirt, hija skuża valida sa ċertu punti li issa kbirt u forsi m'għadniex daqshekk żgħira u nista' niċċaqla daqs qabel, però hija rilevanti, jiġifieri fil-verità aħna l-età m'għandix tkun ostaklu ta' xejn. Ħajduli wkoll bix-xogħol tiegħi nkun għajjiena, eċetera, eċetera. Il-verità hija din, illi kwalunkwe aspett ta' ħajtek, riċerka wara l-oħra, studju wara l-ieħor, jurik illi bl-ikel li jott għalik bħala bniedem u l-eżerċizzju li huwa l-iktar forma naturali li jista' jagħmel x'jagħmel l-ewwel ħaġa l-bniedem jibda jitgħallem, jibda jiċċaqlaq lemmu law. Ġifier dak huwa moviment. Aħna tajnih il-kelma eżerċizzju għax għamilnih iktar formali, tajnih iktar ordni, però fil-verità kull moviment huwa eżerċizzju. Mela, jekk il-bniedem ħajaċċetta, ħajajt isma' jiena naf illi kwalunkwe bidla ħatkun ibsa, però dik il-bidla jrid nagħmilha. Jiena ħobb nassoċja ħafna ma l-ewwel darba li tmur il-baħar pereżempju, Silvio, maġina ħadu Mejju u tajt mar li kemm madu kiesoħ,
tgħid ninżel tajt li tagħmel kwarti taħsibha, imbagħad tagħti ġerja ġol baħar, dik tħoss dik il-kesħa ta' wara imbagħad mal-laqgħat tajt imnalla nżil xi ġmien. Taf xtejt ukoll dik l-idea meta taqbes sakemm toqgħod kemmu kisa taqbes qas taf li kien kisa. Ekku. U din hija ħaġa l-istess eżatt. Fil-li inti qed tgħix fil-miżerja, muġuwa, dejjem id-dar, najma dari, u pressjoni, ġej osjant il-tabib, u dawk il-pillo li ċekxku. F'daqqa waħda, fi ftit ġimgħat, fi ftit xhur, aħna mill-ewwel nibdew naraw progress. Matteo, jidher ringrazzjak ħafna, in-nies tajlihom rigal ta' parir kif tista' tgħix ħajtek. Taqtax qalbek, tgħid xi bini x'ħanasal. 18 sena nasal u se nkun tajba, se naqqas ħafna affarijiet, se naqqas forsi l-pinnoli, il-pressjoni jiġi normali, il-sokkor jiġi normali, il-pis jiġi normali, dan tista' tagħmlu bl-eżerċizzju u t-tip ta' ikelli inti tiekol. Illum il-pariri kellna magħna lil Matteos Grasso li flimkien miegħu bħala personal trainer tkellimna miegħu kif tista' tgħix ħajja aktar lively. Grazzi ħafna Matteos, nawguralek ħafna li jkollok ħafna nies għaliex meta inti jkollok ħafna nies biex jibdew jgħixu ħajja aħjar tkun qiegħed tgħin lill-pajjiż għaliex inti ngħid prevention illi jekk inti minista meta tkun żgħir ma tikolx ħafna, mista jkollna nies li jibatu bit-sokkor, jekk mhux ħatoqgħod tieħu ħafna affarijiet li jagħmlu il-pressjoni, mhux ħajkollok nies bil-pressjoni, bil-kolesterol. Passol minn hekk, jekk il-ġenituri jagħtu eżempji li tfal, il-ġenerazzjoni li jmiss ħatitla' ħafna hemm il-ġenerazzjoni li għandna. Grazzi ħafna Matteos il-lejli tajjeb il kulħadd